L-involviment ta' persuni li kienu jew għadhom jokkupaw karigi għoljin fis-servizz pubbliku u aġenziji tal-Gvern qed ipoġġu l-moviment le għad-divorzju f'qagħda mill-aqwa biex jiġġieled il-kampanja tar-referendum. Ir-rabta u l-koordinament li qed ikun hemm bejn il-Gvern, il-Partit Nazzjonalista u l-Knisja qed issir dejjem aktar evidenti bl-involviment ta' Dunjo Borġ, saċerdot, lecturer u konsulent tal-Gvern li għal 15-il siegħa konsulenza fil-ġimgħa qed jieħu mal-2,000 fix-xahar. Franz Borġ li jiġi Hugo Borġ u li ngħata time off mill-kariga għolja li okkupa fiċ-ċivil fl-uffiċċju tal-Prim Ministru biex jikkampanja kontra d-divorzju. Anton Attart, il-kap eżekuttiv tal-PBS li kien imsejjaħ minn Dunjo Borġ biex jinvolvi ruħu fil-kampanja tal-le. Attart għandu salarju basiku ta' 56,000 euro u performance bonus ta' 15% flimkien ma' mobile, fuel, karozza u assigurazzjoni medika. Arthur Gallia Salamone li okkupa l-kariga ta' chairman tal-Bursa ta' Malta. Kif ukoll Lorenza Ammit li llum u direttur tal-Misko u strateġista fil-Partit Nazzjonalista. L-involviment ta' dawn il-persuni fil-kampanja kontra d-divorzju qed kompli titfadawl fuq ir-rabta diretta li teżisti bejn il-Gvern, il-Partit Nazzjonalista u l-Knisja.